Tlu għandi appointment taslu għalt li biex imur bil-kirkari, għalli minuta għan idħol ġewwa. Daħal ġewwa, għalli sinjura għalli magna mhux qed taħdem, għalli hu paċenzja mur bil-kirkari, għalli jekk tkun hemm qabel is-sija jaqduk. Mort, u kif mort qabad jgħajjat, għalli int mhux suppoġġejtaw minn qallek biex tiġijaw, u beda jgħid ħafna paroli, għattu smaslu jiena patuni għaw, għattu kif kont naf li musteni qedha ma kontx noqgħod niġi. Mbagħad wara ftit għalli insomnija ħandaħlek. Beda jgor ħafna raġa għalli għamur inċempel minn għallek biex tiġijaw, u mbagħad għalli ta' kaf, għamilt appointment, istandi appointment miegħu għal April, u nispera li dan it-test ikun bħal mamluli il-Poliklinik tal-Florjan sena ilu. Għax dan jisumma mill-li xejn, ġifieri, u tax kemm gall u baqa' jgor. Ġifieri inti mort il-Poliklinika u hemmhekk kellek l-appuntament iżda ma informawx li kellhom il-magna bil-ħsara. Laqqa xejn. U jiena ismi rajta sena wisq biex idumu biex isewwu għall-magna. Jien rajta